Jiena ħassejtni tassew onorata li ġejt mistiedna għal din il-konferenza nazzjonali dwar l-edukazzjoni ta' tfal Vista Batuta. Jien informata li wkoll dil-konferenza tal-lum qed tiffoka fuq dal-qasam importanti għax kien ukoll il-fokus ta' proġett Erasmus Plus imsejjaħ klassi. U qabel nagħmel xi rimarki, irrid nibda billi nawgura l-Carers of Children with Visual Impairment fih dan l-Association to Assist Visually Impaired Persons, kollaborazzjoni mal-Assistive Devices for Visually Impaired Center tal-inizjattiva tagħhom biex jorganizzaw din il-konferenza meħtieġa. U hawn naħseb irrid nagħmel dil-parentesi li għadu kif spiċċa fuq ġew il-ħtieġa li naħdmu nikkollaboraw flimkien. Tajjeb li jkollna ħafna inizjattivi waqdiet, imma l-inizjattivi waqdiet waħedhom sparpaljati ma jagħtux il-riżultat li jagħtu kieku aħna l-inizjattivi tagħna naqbduhom flimkien u wkoll mingħajr ma nitilfu l-identitax, ma jimpurtax billi jkollna numru ta' għaqdiet, imma li nsibu modi ta' kif nikkollaboraw flimkien huwa verament importanti, mhux biss fil-qasam edukattiv, hawnhekk qed nara anke l-lejon li għadni niftakar snin ilu kien ġie għandi bidea ta' importanza kbira għal persuni li huma batuti mill-vista u li sfortunatament sal-lum dil-idea tajba ħafna biex ninkoraġixxu l-indipendenza issa mbagħad ġifieri l-edukazzjoni hija fundamentali, imma mbagħad l-indipendenza hija importantissima għal persuni bħal dawn għadha sfortunatament biss fuq il-karta għaliex ma sibniex mod ta' kif inġibu lil kulħadd flimkien ħalli jkun hemm vuċi waħda li titkellem għal persuni neqsin mid-dawl. Jiena informata wkoll li din il-konferenza hija maħsuba biex titqajjem kuxjenza akbar dwar il-bżonnijiet edukattivi diversi ta' studenti Vista Batuta u bil-ħsieb li tinforma ħjar lill-awtoritajiet nazzjonali, skejjel, edukaturi, LSAs u ġenituri dwar dan il-qasam daqshekk importanti. Kif nafu l-kol tfal Vista Batuta għandhom sfidi partikolari matul l-iżvilupp edukattiv tagħhom. Dawn l-sfidi jinkludu l-firxa sħiħa u diversità ta' esperjenzi fil-proċess tat-tagħlim. Sfidi li jaffettwaw ħażin il-kapaċità tat-tfal Vista Batuta f'sitwazzjoni differenti kemm ġewwa kif ukoll barra l-ambjent tal-iskola. Barra minn hekk nafu wkoll li tfal Vista Batuta għan ħafna drabi jiffaċċjaw aktar diffikultajiet u sfidi fit-tagħlim aktar minn sħabhom. Li ma diffikultajiet u sfidi waslu għal effetti negattivi kemm fl-adolescenza kif ukoll fil-ħajja adulta jekk aħna dawn ma nilqawlhomx u ma nagħtux il-bżonnijiet li hemm. Għal din raġuni inħeġġeġ lil parteċipanti ta' din il-konferenza biex tfittxu strateġiji effettivi u modi differenti kif nindirizzaw l-sfidi li kull tifel u tifla jiltaqa' magħhom fil-kuntest tas-sistema ta' edukazzjoni inklusiva. Jiena nemmen li hemm bżonn li l-professjonisti, il-ġenituri u l-istudenti jaħdmu aktar flimkien biex jiġu indirizzati dawn id-diffikultajiet u dawn l-isfidi. Jien nemmen ukoll li għandu jkun hemm firxa sħiħa ta' programmi edukattivi u servizzi li jindirizzaw l-ħtiġijiet uniċi tat-tfal tagħna. Minħabba li l-vista hija fundamentali għal proċess tat-tagħlim u hija l-bażi primarja li fuqha huma bbażati l-aktar strateġiji ta' edukazzjoni tradizzjonali, rridu ninkoraġġixxu aktar innovazzjoni fis-sistema edukattiva tagħna biex niżguraw li ħadd mill-istudenti ma jaqa' lura. Jien nemmen ukoll li l-ebda familja fil-Gżejjer Maltin m'għandha tħossha konfuża, iżolata jew traskurata għax it-tifel jew tifla tagħhom għandhom Vista Batuta. Nemmen ukoll li anke l-għalliema għandhom il-ħtieġa li jitħarġu, speċifikament biex ikunu jistgħu jgħinu kif jixraq lil dawn l-istudenti u joffrulhom l-għajnuna fejn għandhom bżonn. Ma nistgħux nippretendu li l-għalliema jagħtu minn dak li m'għandhomx u naħseb jekk hawn xi ħadd jista' jgħid huwa ġew li qatta ħajtu kollha bħala għalliem u għalliem mill-aqwa. Għal din raġuni nemmen li rridu nkomplu nħeġġu lill-edukaturi biex isegwu opportunitajiet ta' żvilupp professjonali f'dan is-settur, kif ukoll biex ikunu jistgħu jiggwidaw lill-ġenituri aħjar biex jarfu l-opportunitajiet tal-edukazzjoni speċjalizzata. L-istudenti b'Vista Batuta jeħtieġu sistema edukattiva li tissodisfa l-ħtiġijiet individwali tagħhom. Sistema edukattiva li trawwem l-indipendenza u r-reżiljenza u sistema edukattiva li titkejjel mis-suċċess ta' kull individwu fl-iskola u fil-komunità. Ġifieri mhux ikollna one size fits all,
għax dik il-one size fits all ma totta l-ħadd. Din hija l-edukazzjoni li tassew nistgħu nsejħula inklusiva. Din hija tassew l-edukazzjoni inklusiva meta tqis u tarbel u taraf il-ħtiġijiet individwali tat-tfal kollha tagħna. L-istudenti b'vista batuta ma jistgħux ikunu inklużi sakemm il-ħtiġijiet edukattivi uniċi u personalizzati tagħhom ma jiġux indirizzati minn persuni mħarġa apposta u sakemm dawn l-istudenti ma jingħatawx aċċess ugwali għal kurrikulu ċentrali u speċjalizzat permezz ta' kotba u tammir adattatu xira. Kemm il-darba ntqajt ma' studenti jiena li għandhom daw id-diffikultajiet u daw l-isfidi u jgħiduli li huma ma jistgħux isegwu il-kurrikulum bħal studenti oħrajn jekk ma jingħatawx il-faċilità biex jagħmlu dan. U din hija l-inklużjoni. L-inklużjoni mhux li nagħtu LSA biss, imma li aħna ikollna personalized programs. Hawnhekk irrid inħabbrilkom li jekk Alla jrid permezz tal-inizjattiva li l-President's Trust u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu qed jieħdu permezz tar-Readathon Nazzjonali, dalwaqt inkunu nistgħu nagħtu tagħmir speċjalizzat u skont il-ħtieġa individwali l-67 tifel u tifla b'vista batuta li għandna fl-iskejl primarju u sekondari bil-għan li nassiguraw li jkollhom aċċess għall-qari u għall-informazzjoni bħal kulħadd. Ġifieri din hija input ġew jaf tajjeb għax għattajt ma ġew u ma persuni oħra il-mita jispjegawli għaliex jiena m'iniex versjata fihom daw, jispjegaw li t-tagħmir differenti li mhux again ankaw m'għandniex one size fits all, jien għandi bżonn ħaġa u ħaddieħor għandu bżonn xi ħaġa oħra. U meta nitkellmu fuq inklużjoni mhux qed nitkellmu biss f'inklużjoni fejn għandna tfal b'ċertu diffikultajiet, qed nitkellmu għal kulħadd għax kulħadd għandu id-diffikultajiet differenti tiegħu. Nittama wkoll li m'għandhomux ma nibdew it-tagħlim tal-Braille għaliex kif infurmawni diversi esperti tal-lingwa fosthom ġew li qatt ħajtu jgħallem l-Ingliż mod mill-aqwa xina minkejja li jienu ġew ħadkunu tafu ħanejdilhom ġewdi. Nafu l-xulxin konna d-nazar l-kulleġġ u allura nafu kol ġew minn meta kien żagħżugħ kemm kien dejjem persuna integra ta' indipendenza kbira u ta' professjonalità u etika mill-aqwa. This is the truth. This is the truth. Anzi kulħadd jafni kemm jien persuna diretta ma tantx noqgħod nomodhom, allura qed ngħid il-verità. U ġew ukoll fetaħ li għajnejja fuq il-ħtieġa li il-Braille huwa bażi għat-tfal tagħna biex ikunu jistgħu jiżviluppaw il-ħila tal-kidba. Ġifieri minkejja li t-tfal tagħna ntuhom it-tagħmir u l-gadgets elettroniku għax illum għall-grazzja tal-Alla u ħafna affarijiet, imma bbażi ta' dik għandna bżonn ukoll nagħlmuhom il-Braille għax l-iżvilupp tal-ħila tal-kidba tittiġi mill-fatt li huma jkunu jafu il-Braille. U allura nittama falla li m'għandhomux ukoll biex li nibdew nagħtu din il-faċilità permezz tal-President's Trust. F'dan il-kuntest ukoll jiena nemmen li l-edukazzjoni inklusiva għandha tħares ukoll lejn l-empowerment soċjali tat-tfal. Għandna l-edukazzjoni ma rridux biss biex it-tfal ikunu akkademikament brillanti biss, imma ukoll biex soċjalment ikunu jistgħu jħossuhom empowered enough b'kunfidenza u jimxu l-qudiem. L-empowerment tat-tfal huwa essenzjali, rispettivament mill-kapaċitajiet jew id-diżabilitajiet tagħhom. Fil-fatt dal-enfasi fuq l-empowerment tat tfal huwa l-fokus tax-xogħol li qed isir mill-fondazzjoni tiegħi għall-ġid tas-soċjetà permezz tal-komunità ta' tagħlim imsejħa sejjaħnilha The President's Secret Garden. Hemmhekk għandna an inclusive community of learning irnexxielna niżviluppaw di tfal b'talenti differenti, b'abbiltajiet differenti li qed jipparteċipaw u qegħdin qed jiġu empowered. F'inizjattivi li qed jittieħdu fis-Secret Garden, it-tfal b'diversi forum ta' diżabilità jħossuhom inklużi fil-proċess ta' tagħlim. Huwa tagħlim informali u jesperjenzaw parteċipazzjoni sħiħa. Il-kontribut tagħhom għall komunità ta' tagħlim li ħloqna ma kienx biss ta' tisħiħ għal tfal bi bżonnijiet differenti, iżda għat-tfal kollha. Barra minn hekk, l-ambjent edukattiv inklusiv jagħti lit-tfal ukoll l-opportunità li jarfu u jiċċelebraw is-saħħa u l-ġid li joħroġ mid-diversità tas-soċjetà tagħna. Aħna nikbru meta nkunu flimkien bid-diversità sieħa tagħna u kull wieħed u waħda minna, aħna minn aħna l-koll diversi, aħna l-koll differenti minn xulxin, m'hemm ħadd li hu
bħal ħadd. U allura d-diversità flimkien, meta nġibu tfal flimkien f'din id-diversità, it-tfal kollha jikbru flimkien, kollha jiġu empowered flimkien, kollha jikbru wkoll fil-valuri li tant għandna bżonn għax sal-lum kif qal tajjeb ġew vera dal-poplu, aħna poplu li nargumentaw fuq kollox u jekk fuq statwa tal-karta pesta jew tal-injam u fuq ballun u fuq biċċa bandiera ta' xi klabb jew ieħor, jew inkella ta' partit politiku, ninfirdu miljon darba. Però sal-lum għadna dak il-valur li għadu jngħid parti mill-identità tagħna li naħsbu f'xulxin għadu jeżisti. Però ma nistgħux nistrieħu li dan se jgħaddi għand il-ġenerazzjoni ta' tfal tagħna, raġuq u ta' warajhom. Il-raġuni ili qed jgħixu f'dinja kompletament differenti minn tagħna, differenti minn ta' ommijietna u missirietna, u allura rrid ma naħdu xejn for granted u rridu nkomplu naħdmu biex nassiguraw li dal-valur li tista' jiġi meta jkun hemm dan it-taħlit ta' diversità u jiċċelebrawh id-diversità. Tiġi instigata minn ċkunithom kemm hu sabiħ li nkunu flimkien fid-diversità tagħna u kemm hu sabiħ li nitalmu flimkien, nikbru flimkien u naħsbu f'xulxin. Fuq kollox din ir-responsabilità, ġifieri aħna għandna gwida wkoll internazzjonali fuqhom dawn l-affarijiet, fuq kollox din responsabilità toħroġ mill-konvenzjoni dwar id-drittijiet tat-tfal. Għandna dil-konvenzjoni tal-ġnus Magħquda li ġiet fl-1989 hija l-iktar konvenzjoni li ffirmawha pajjiżi. Pajjiżi kollha ta' dinja barra l-Amerika ma ffirmatiex. Ġifieri għandna dan ir-responsabilità toħroġ saħansitra anke minn din il-konvenzjoni. Fil-fatt 43 sessjoni tal-Kumitat ta' Drittijiet tat-Tfal jiddikjara b'mod ċar li tfal b'diżabilità m'għandhomx jesperjenzaw diffikultajiet u ostakli biex ikunu jistgħu jgawdu drittijiet tagħhom kif jinsabu fil-konvenzjoni. Ġifieri din qed twaddab responsabilità sħiħa fuq l-awtoritajiet tagħna fuq kollha kemm aħna fl-aħħar mill-aħħar. X'il-konvenzjonijiet ma jorbtux biss lill-awtoritajiet jew il-politiċi, ma jorbtu saħansitra sa inqas ċittadin jew ċittadina f'pajjiżna. U allura li aħna niprovdu il-faċilitajiet, il-riżorsi, il-talim personalizzat f'sistema ta' edukazzjoni inklusiva hija wkoll parti mid-dritt li tfal tagħna, mid-drittijiet li tfal tagħna irridu jgawdu. Dan il-kumitat ukoll enfasizza li daw id-diffikultajiet u l-ostakli mhumiex imposti mid-diżabilità u din nixtieq jien ngħid lill-parents li hawnhekk. Ħanerġa' ngħidha. Dal-kumitat enfasizza li dawn id-diffikultajiet u l-ostakli mhumiex imposti mid-diżabilità nifisha. Iżda huma taħlita ta' ostakli soċjali, kulturali, ta' attitudni u fiżiċi. Jiġifieri dawn mhumiex ostakli li ġibhom id-diżabilità. L-ostakli nġibuhom aħna bl-attitudni bil-behavior tagħna u bl-affarijiet anke kulturalment, jiġifieri il-mentalità. Ġifieri nixtieqkom li din tħossuha intom għax dan hu l-fatt. Ġifieri min qatt tħossukom li qed toħolqu xi burden lil xi ħadd. Bir-rispett kollu aħna noħolqu l-burden lil xulxin. Bl-attitudni tagħna, bil-mentalità, kultura u b'affarijiet fiżiċi li ma nkunux ħsibna jew ppjanajna tajjeb li nagħmlu. Għalhekk ninkoraġġixxi lill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità, ma nafx mhix rappreżentati hawnhekk, l-awtoritajiet edukattivi, is-soċjetà ċivili u l-pubbliku biex ikomplu jagħtu priorità lill-iżvilupp edukattiv u ta' empowerment soċjali lil kull tifel u tifla f'pajjiżna. Meta nassiguraw li l-parteċipazzjoni sħiħa tat tfal tagħna f'kull qasam inkunu qed inwasslu b'mod effettiv il-messaġġ qawwi ta' rispett u dinjità. Dak li tkellem fuq ġew dal-valuri li s-soċjetà tagħna għandha tagħti lil kull persuna. Id-dinjità u r-rispett mhux lil dak u mhux lil ieħor jew lil dik u mhux l-oħra, il-kulħadd, kull wieħed u waħda minnha, mill-kbir saż-żgħir, miż-żgħir sal-kbir. Nirringrazzjahom.